Id-Deputat Nazzjonalista Justin Xkembri ħareġ pubblikament iżeblaħ lill-eks Prim Ministru u l-eks mexxej Laburista Carmenu Mifsud Bonnici. Dan hekk kif kummenta fuq artiklu ta' Times fuq Facebook li rrapporta dwar id-dettalji tal-monument ta' Mifsud Bonnici fi Pjazza Kastilja. Id-Deputat Nazzjonalista qal li aħjar ikun hemm monument għal Mifsud Bonnici sabiex ifakkar kemm farrak lil Malta f'kemm dam imexxi lil pajjiżna. Dan f'attentat ċar minn Xkembri li magħruf għall kummenti tiegħu li jħalli fuq il-medja soċjali biex iżeblaħ lill-eks Prim Ministru ta' pajjiżna. Kien aktar kmieni din il-ġimgħa meta l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jinawgura l-monument ta' Carmenu Mifsud Bonnici fi Pjazza Kastilja. Din it-tħabbira minn Dr. Abela ġiet feluq 92 sena mit-twelid tal-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici nhar 17 ta' Lulju tal-1933.